Inħarsu lejn l-Asja bħala post minn fejn nistgħu nġibu ferm iżjed investimenti li jistgħu ikunu taġi tal-pajjiżna. Dak kollu li qed nisimgħu hawn jidħol perfettament fil-pjan tal-Gvern. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat intervistat waqt Għażem 2014 li qed iseħħ f'Milan l-Italja. Summit li laqqa fih danu 53 rappreżentant, kapijiet ta' gvernijiet u stati mill-Ewropa u l-Asja. Kull min qed tisma' min-naħa Ewropea jitkellem dwar il-bżonn li ninfetħu iktar għan negozju, ninfetħu iktar għal dawn it-tip ta' investimenti. U jien kburi illi pajjiżna qiegħed minn ta' qudiemnet illi qed jirnexxielu jagħlaq deals għal investimenti bħal dawn. Lan ewlieni ta' dan is-summit u li tittejjeb il-konnettività u l-kooperazzjoni bejn iż-żewġ kontinenti. Responsible Partnership for Sustainable Growth and Security. Dan it-titlu ta' dan is-summit. Fost is-suġġetti fuq l-aġenda nsibu il-kooperazzjoni ekonomika u finanzjarja, negozju multilaterali, ix-xogħol, it-tibdil fil-klima u drittijiet tal-bniedem. L-imsieħba tal-qasem jirrappreżentaw madwar 60% tal-popolazzjoni dinjija, nofs il-prodott domestiku gross u kważi 70% tal-kummerċ internazzjonali. Matteo Renzi, Angela Merkel, François Hollande, Li Keqiang, Herman Van Rompuy u José Manuel Barroso. Dawn uħud mill-ismijiet kbar tal-politika preżenti hawnhekk f'Milan għal dan is-summit. Il-President tal-Kummissjoni Ewropea, José Manuel Barroso, sostna li din ir-relazzjoni tiddependi mhux biss mill-politiċi imma mis-soċjetà kollha b'mod partikolari min-negozju. Sostna li l-Unjoni Ewropea hija l-ikbar investitur fl-Asja. Fl-istess waqt l-investiment minn kumpaniji Asjatiċi fl-Ewropa qiegħed jikber. Il-President tal-Kunsill Ewropew Herman Van Rompuy jżid jgħid li ż-żewġ kontinenti jeħtieġu lil xulxin sabiex jiksbu tkabbir u żvilupp u jiggarantixxu sigurtà u stabbiltà.